illum ser niddiskutu il-ħajja tal-lum. Biex nagħmlu dan magħna għandna lil Charles. Nsellimlek Charles. Tantiħor Matthew. Charles, nafu lil xulxin għaliex konna naħdmu flimkien fil-passat u naħseb huwa wieħed mill-aqwa eżempji li jista' jitkellem ukoll fuq il-ħajja tal-imodi u l-lum u d-differenzi tiegħu anke minħabba l-fattur tal-età. Nawgurawlek in the meantime Charles ukoll għaliex naf li għadek kemm spiċċajt mix-xogħol tiegħek u issa awguri biex tgawdi il-pensjoni tiegħek. Grazzi. Kemm ilek fil-qasam tat-turiżmu, Charles? 43 sena. Alla jbierek, proset. Grazzi. Mela, ġifieri għandek esperjenza biżejjed man-nies. Abbastanza. Roxanne, nsellimlek ukoll. Kellna xorti naħdmu flimkien ukoll, Roxanne, allura dan is-suġġett ukoll badnieh fuq il-posta xogħol tagħna u anke barra u għalhekk propju kont waħda mill-persuna mażulin minn ħati tiegħi biex niddiskutu dan flimkien. Fader Rodrik, nsellimlek ukoll il-punt li ġejt hawnhekk huwa mill-omelija tiegħek. Insertajt li tfixkil daqsxejn il-ħin tal-quddiesa u minn flok fil-11 spiċċajt dħalt xi kwarta wara. U eżatt kif dħalt però il-bambin ried li kien naħseb kien sinjal fil-verità fej bat punt mill-omelija tiegħek fej semmejt il-materjaliżmu fej ħankunu qed nitkellmu fuq ukoll. U allura amalgamajtu mas-suġġett li ħan nitkellmu llum. Mela x'taħsbu? Illum qed ngħixu aħjar jew mill-esperjenzi tagħkom fl-immodi konna aħjar. Għalissa lew iva nixtieq għaliex ħaniftħu iktar imbagħad id-diskussjoni. Mela Charles. Kif taqbad ngħidlek Matthew, ovvjament f'ċertu oqsma aħjar fuq oqsma oħrajn sfortunatament tar. Roxanne? L-istess jiena, bħalma qal Charles. Jiena nħoss li qabel konna ngħixu ħafna iktar aħjar. Naħseb skont fuq li ma aspetti ħan nitkellmu fis-sens, hemm aspetti li bħat-teknoloġija pereżempju morna aħjar, mhux hekk? Bħal kumdi tal-ħajja morna xi ftit aħjar, però mbagħad ovvjament hemm aspetti li naħseb tlifnihom. Jiġifieri allura issu iva u lef l-istess ħin naħseb jiena. Meta mbagħad ovvjament iktar il-qudiem meta nitkellmu hemm se issu kważi nikkwalifikaw fejn morna aħjar u fejn stajna wkoll morna lura. Tajjeb. Issa x'taħsbu li għamel ħajja aħjar fir-realtà? Il-valuri, il-prinċipi, il-materjaliżmu ġifieri dak li aħna nixtru oġġett u nħossu aħjar. X'inhuma l-idejat tagħkom? Ma nafx fidejkom. Ifni fil-fatt kif aċċerna l-Fader Rodrik f'diversi oqsma minn fejn tidħol mediċina, teknoloġija, kwalità ta' ħajja, nejtiva li saru avvanzi. Però mbagħad sfortunatament ma' dawn l-avvanzi mal-progress ġie r-regress. Qabel anke kif semmit sewwa Roxanne, il-ħajja kienet ħafna iktar sempliċi, prattikament konna nifirħu biex xejn u anke l-ħajja minna nnifisha konna napprezzawha ħafna fis-sempliċità tagħha. Erbati boħra risqin qegħdin is-serbati bot mill-miliet. Niftakar fit foliti, nes qed immorru ftit lura. Tant konna napprezzaw u tant konna kienet festa li konna nkunu qed inħarsu għalija. U konna pratikament niċċelebrawha fis-sempliċità tagħha. Issa illum il-ġurnata tgħid il-miliet mhux sabiħ f'ċertu aspetti huwa miliet, però xorta ngħid li sfortunatament saret l-ikbar festa fejn jidħol materjaliżmu. Jew kummerċjaliżmu, ngħidulu hekk fil-verità. Infatti fuq il-miliet ukoll forsi ħanikxef xi ħaġa, ħsib tiegħi hu li ħar instieden it-tfal ta' eta jidvari u ħansaqsihom dawn il-mistoqsijiet biex għaliex mill-innoċenza ta' tfal toħroġ x'inhi r-realtà tal-ħajja tal-lum. Ġifieri aħna naħsibiet tagħna nafu kif konna naħsbu, ġifieri konna forsi iktar mill-att reliġjuż, konna nattendu l-proċessjoni bil-bambin, presepju u dawn l-affarijiet. Ma rridx imur fuq il-miliet, imma naħseb amalgamata wkoll. Pereżempju llum ma tantx tara interess fuq għall-presepi, imma moħħna iktar fi Christmas tree. Però ma niddevjawx mis-suġġett ħanieħu daqsxejn il-kommenti tiegħek Roxanne fuq dak l-aspett li konna qed nitkellmu bħalma tiegħi Charles.
Ġifiri, xinu li għamel il-ħajja ħjar? Ifimni xinu li għamel ħajja ħjar, ovvjament, li bħala komdita kif nejxu, li rridu nsibuħ. Semmek u għatajjeb. Imma li ġaraw li kif taqbattejt, tant sirna mxebbajn minn kollox, u jekk irridu xi ħaġa sibnija mal-ewwel. Li ma ċem dak l-iskop. U ma xebbanix? U xorta ma xebbanix, li memx dak l-iskop li veru inti looking forward li ġej il-miliet li ġejja festa per eżempju anka bħal San Martin. Ma dux jiġi ċelebrat bħal ma niftakru jina fit-tfuliti. Kulħadd jitla per eżempju l-baħrija, ikun hemm l-attivitajiet ta' tfal. Il-boros jien naħdem ġo skola. Ġifieri u jgħidu li jinqas nagħmilhom ta' tfal il-borza ta' San Martin. Ġifieri. U anke jekk tagħmilha ma jafux is-sinifikat warajja, forsi warajja. Forsi fl-iskejja ta' knisja hekk forsi jenfasizzaw iktar għaliex hemm l-element reliġjuż ukoll. Però fl-aħħar mill-aħħar Astantin wasal id-dar u spiċċa kielu l-papa jew l-mama fil-verità. Ġifieri il-kunċett mhux dak, il-kunċett huwa sinifikat x'hemm warajja minnaħa ta' San Martin. Minnaħa tiegħek Fader. Jien naħseb il-ħajja issu rridu nifirduha ftit fuq il-barra minni u fija. Fis-sens, il-barra minni madwari hemm żviluppi, per eżempju bdejna nsemmu teknoloġija, l-kumditajiet, il-ħajja li rridu ngħidu li l-faqar u ġveru in-nies illum ħafna għandna realtà wkoll ta' imma ħafna mod medju jgħixu ħajja komda li għalmenu dak li għandhom bżonni neċessarju jistgħu jixtruh. Għal waqfek sekonda, il-faqar imma se niddiskutuha wkoll naħseb kien irawwem il-valur u l-prinċipi fl-istessin, għaxe kultant meta jkollok il-flus ma terrealizza ċertu affarijiet. Plus li inti jismani, iktar ma jkollok ħajja sempliċi, iktar se tmur għal dak li essenzjali, iktar ma l-ħajja nagħmluha xinxillu affarijiet magħha, nispiċċaw niħlew fuqhom u jsiru kollox. U naħseb dak li ġara, ejja nħarsu lejn is-snin, anki l-istorja tagħna bħala poplu. Meta aħna l-poplu kien fi żmien tal-gwerra, fi żmien tal-ġuħ, fi żmien tal-faqar, reali, totali, sħiħ, ma kellu xejn li fej jidur, imma kellu jidur biss lejn Alla. Għax Alla biss ta' jipprovdilu. U li għad il-poplu. U l-komunità, eccetera. Imma, meta l-bniedem beda jagħmel lilu nnifsu autosuffiċjenti, jiena biżejjed, jiena noħloq ġita li nifsi, jiena nħoss tal-familja tiegħi, għala m'għandi bżonn ta' ħatu ta' xejn. U naħseb dik isu hija l-ħajja esterna, però anke l-ħajja interjuri fis-sens bħala identità. Jiena naħseb hawnhekk fejn aħna sfortunatament għamilna ħafna passi lura. Fis-sens li bil-mod il-mod lifna l-identità tagħna. U din mhix l-ewwel darba ta' bħala bnedmin, pereżempju jekk inħarsu anke lejn l-Antik Testament, meta l-poplu di spiċċa fl-eżilju, dak li ġralu, tilef l-identità tiegħu, tilef hu min hu. U llum naħseb dik hija waħda mill-ikbar kriżijiet li għandna. Illi mbagħad ovvjament tgħatta bi kriżijiet oħra bħal l-ambjent, kriżijiet oħra bħal il-flus akkosta kollox, imma li warajja hemm din il-kriżi tal-identità li aħna l-bniedem sfortunatament tilef hu min hu. U naħseb hemmhekk imbagħad allura ma jibqax jirrispetta lill-oħrajn, ma jibqax iġib ruħu ta' bniedem, ma jibqax jagħti każ anke tal-prinċipji, tal-valuri ta' Alla. Jiġifieri isu fuq aspett esterjuri kien hemm żviluppi, naħseb imbagħad dawn is-sagrifiċċju kien il-bniedem u l-identità tiegħu kif nara jien. Eżatt. Issa taħsbu li l-flus illum di li tiġri għax ma nafx intom, jiena għandi dak il-feeling li illum anka prinċipju nbijaw għal-flus, fir-realtà. Xi fisser meta ngħidu prinċipju ġifieri, jekk inti tgħidli isma' għamel hekk u ntik somma flus. Sewwa. Issa, jiena per eżempju jien personali, għalija tista' 1,000 euro, 5,000 euro, ħanaħu biex irbihom f'dak il-moment, imma il-fer li tik li żammejt mal-prinċipju tiegħek, għalija u ikbar. Issa, għaw bin jgħidlek isma' qed tikdeb jew mhux qed tgħid dak huwa l-prinċipju, li żommijaw li tkun tirreżisti t-tentazzjoni, jien hekk nifhimha. Issa qabel taħsbu, Charles, forsi inti daqsxejn iktar li tista' tgħidilna fuq dal-aspett. Qabel il-flus kienu kollox għan-nies jew kienet differenti l-istorja? Le, ċertament kienet totalment differenti, kien żmien differenti fejn il-materjaliżmu ovvjament ma kellux dak is-sej illi għandu llum il-ġurnata, tifhem? Illum sfortunatament fejn jidħlu anke ċertu prinċipji
kollox, ma ngħidx kollox ok biex ma tiġġeneralizzax, imma il-konsumizmu u l-materjalizmu sfortunatament bħal kankru. Rebaħ fuq kollox. ħafna minn dak li qabel għal dak li qabel kien ta' valur illi il-prinċipju il-kelma kienet sagrosanta, illum il-ġurnata il-flus jitkellmu għalihom. U rridu naħsbu kol daqsxejn minn fejn ġejja di tal-flus, għax fil-verità is-superpotenzi tad-dinja jinnaf il-politikanti, dawk li jbijaw il-mediċinali, forsi u dawn l-affarijiet. Naħseb huma tieħolquha bi skop ukoll biex jikkontrollaw is-soċjetà nnifisha. Jiġifieri li mbagħad iġibu lin-nies f'ċertu stress u jġibuk dipendenti. Wasluna l-messaġġ li jridu huma. Ġifieri da Benedittu 16 kien jitkellem u naħseb illum reali ħafna kien jitkellem fuq id-dittatorjat tal-relativizmu ġifieri aħna li aħna liberi. Da fil-verità maħniex liberi. Ħanġibu eżempju żgħir, il-konflitt li hemm bħalissa f'Gaza. Aħna x'qed nisimgħu bħala media. Aħna qed nisimgħu il-media li hija pumpjata minn superpotenza kif qed ngħidu qawwiet Amerikani, eċċetera. Imma fil-verità u llum tengod anke fuq il-Facebook qed titla' ħafna iktar, kemm nitkellmu fuq is-sofferenzi ta' minnu l-aktar batut. Ta' min diġà kien batut. Għax daw bil-kemm stgħu jgħixu, kien daw kienet jgħixu an open air prison fil-veru sens tal-kelma. Diġà kienu batuti u issa ġewwar milli kienu għax l-unika ftit li kellhom ukoll tilfuh. Min qed ikun il-vuċi ta' dan nies? Il-poplu qed ikun in-nies normali għax il-medja li għandha l-backing tal-flus ma taddinniex din il-verità, imma taddinna dak li jrid min qed jippompja l-liri. U għalhekk fejn il-flus sfortunatament saru l-alla tagħna. Ġifieri illum kollox għandu prezz. U kultant jista' jkun anki kif qed inti tajb il-valuri tiegħi jkollhom prezz. Jiena ma nitkellimx fuq xi ħaġa għaliex dak il-persuna forsi ma nitkellimx fuq il-familja, fuq iż-żwieġ, għax jiena dak il-persuna jtini il-flus, allora aħjar ma niskomodax. Firri kultant teħer nkunu ma dik il-forza qawwija li u l-mulej dak jagħtina ta' dik il-qawwa biex aħna nitkellmu dejjem bil-verità. Issa l-verità hi waħda. M'hemmx veritajiet waħda. Mela allura dik irridu nibqgħu ngħaddu u naħseb dik il-flus fil-verità l-verità qatt ma jistgħu jirbħula. Jiġifieri hemm xi ħaġa li l-flus ma jistgħux jixtru xorta minkejja li qed ngħidu wkoll xorta il-verità. Jien anke ma nixtieqx li nitkellmu fuq politika kemm jista' jkun imma il-politika tidħol ukoll fil-ħajja tissa ta' qabel whatever. Però anka meta niġu għal konna nitkellmu fuq il-prinċipju għax inti tagħmel parti minn ċertu partit. Jekk inti ma taqbilx, jew inti anka forsi fil-Knisja biex ma semmux dana. Jekk ikun hemm argument. Issa hemm messaġġ forsi kif tipprova twasslu internament jekk ma jisimekx u mbagħad toħroġ barra u titkellem jew forsi li tgħidli isma' met naf u qed nitkellmu dan ġifieri qed nifhem il-dak tiegħek. Isu jekk wieħed jgħid il-verità, bil-forsi irid jimxi, orajt, issa kull entità, kull partit għandu l-linji gwida tiegħu kif jimxi whatever. Ma dmet li qed ma dawk il-linji gwida reali u qed jitkellem imma ta' madwarek l-oħrajn iridu jmexxu forsi aġenda oħra. Għax jiena ngħid isma' le ma naqbilx, le hemmhekk nħaġruh bniedem, qed tifhem? U dika jiena li hija vera l-ewwel isma' mira l-persuna li jagħmilha għax illum mhux faċli vera u ssib ħafna skiken ġejjin minn kullim kien għalik. Iġifieri jiena dil-fatt tal-prinċipju naraħ naqas ħafna. Issa għandna wkoll kif qed insemmu l-flus il-mobile, il-medja soċjali narhom ukoll huma relatati ma' dil ħaġa. Naħseb hija aljenazzjoni li jixtiequ joħduna fiha. Jiġifieri min ikkrea kien jaf x'inhu jagħmel, kien jaf li ħajġibna addict għalija il-ħaġa għax fl-aħħar mill-aħħar qisha droga. Eżempju llum anke tkun fuq mejda, tmur ġo restorant tara koppja. Iktar milli jitkellmu bil-mobile u bil-mobile u dan. Mela allura stajt bajt id-dar fuq is-sofan u l-oħra fil-kamra tas-sodda u qed taraw il-mobile. Stajt ma ġejt xejn. Ġifieri x'taħsbu fuq dan hekk mill-esperjenzi tagħkom ċas? Le fil-fatt u suġġett li ġieli diskutajnieh qabel ukoll ġifieri illi għalkemm illum it-teknoloġija tant avvanzat, però sfortunatament
hemm ħafna sitwazzjonijiet meta wieħed iltaqa' bħalna ltqajna llejla 4 minn nisa illi maħniex kapaċi illi Naqbdu diskussjoni. Kif qegħdin nagħmlu aħna? U ma ġejniex Illi għall-flus. kulħadd Ma ġejniex għall-flus, qiegħed fuq il-mobile qiegħed jgħix f'dinja għalih qed jeħden xulxin u mill-badda l-oħra tant aħna weħedna iżolati minn xulxin. Erba' bint madwar mejda. U llum, tajt, kif ir-realtà hi li isna, anka bħala familjari, jiena niftakar, għand in-nanna nintaqgħu konna mmorru kważi kuljum. Għax jekk kun tgħix viċin iktar għandek da. U mbagħad għandek il-ħadd. Fejn jintaqgħu u ġini illum, anka jiena taġi. Illum issa ngħixu huma l-Awstralja u jiena Malta. Fir-realtà. Titqala xi okkażjoni biex Issa nitkellmu għanlikom tispiċċaw din id-diskursata ma nitkellmu wkoll għaliex qed ikun hemm dak il-gap fil-verità. Li kont ħanajt fuq tal-flus. Sfortunatament il-ħajja ġiet flus biss. Li ġejna li mingħajrhom ma nagħmlu xejn. Ma tista' tasal imkien, sempliċi fuq affarijiet ta' bżonn. Minix ngħid fuq kapriċċi. Fuq social media, fuq mobile, l-lum tista' taqbad u tixtri online u affarijiet hekk. Inti l-oġġett qed taraħ daqshekk easy li qbad xtrajtu mhux bħal meta għaddejja minn triq hemm ħanut. Waqaftu xtrajtu. Iktar għal qalbek milli dak it-tip naf ġbajna naf fuq ir-ritratt. Stennejtu wasal dak il-ħin u daqshekk. M'hemmx dik li inti tkulluk il-veru looking forward għal. Menti, jiena niftakar konna dak iż-żmien konna morru il-ħamrun, il-belt. U kienet tkun apparti li ħarġa fl-istess sallarja u mhux qiegħed x'imkien qed tifhem u il-mobile jagħmellek sara f'għajnejk u dawn l-affarijiet kollha. Jiena ħriġt mort fil-pjazza ltqajt mal-komunità ta' dak il-lokal, whatever tkellimt, rajt affarijiet differenti fl-istess ħin l-attività kommerċjali qed tferraħ li ġħad lokalment ukoll mhux ġibtu għalla jaf minn fejn miċ-Ċajna l-oġġettu da tajt li inti ma torna xi ordna wkoll. Imma fejn nista' ordna lokalment. Il-problema mbagħad fejn jitlu l-prezzijiet għax ovvjament kif qed ngħidu. Issa jekk għandek qed jaffettwak Butek, ma jkollok xazlu oħra li tagħmel dik il-ħaġa. Ma taw minn unfortunately japprofittaru wkoll lokalment, ġifieri dik taffettwa. Jien naħseb il-media, is-social media għamlet inna xi ħaġa l-iskop tagħha jew aħjar il-pożittiv tagħha kellu jkun suppost iġibna aktar flimkien u aħbar li ġrat dis-sekonda l-Amerika jien se jkun naf biha minuta wara jew kemm. Imma fil-verità minkejja aħna tant connected bejnietna għax aħna qegħdin fuq din il-web sħiħa, xorta maħniex connected b'mod uman. U għalhekk naħseb il-diskussjoni, dialogu, għalhekk ma jeżistix fuq social media. Jiġifieri inti fuq social media tagħti statement u daqshekk. M'hemmx lokal dialogu. Id-dialogu jiġi meta jiena nara l-facial expression, meta jiena nara l-body language, meta jiena dak il-ħin stess inti qed tagħtini dawl fuq xi ħaġa li forsi ma nkunx konxju tagħha. U hemmhekk nista', Jiġifieri is-social media minkejja li tista' tagħmilna ħafna connected flimkien, fil-verità mhijiex. Fil-verità somna ta' għamlet iġidu wkoll ta' biex ngħidu. Le mhux hekk, mhux hekk. Pereżempju, jiena messaġġ se twaslu, għalkemm se twaslu b'mod iktar effikaċi. Pereżempju, jiena bqajt bieb b'konnessjoni ma' studenti li konna flik l-iskola meta konna żgħar kieku ma kienx Facebook ma kontx insibhom fil-verità għax segwi l-persuna biex għaddejja u jiena naħseb id-deċiżjoni tal-bniedem. Issa biex nagħlqu l-att ta' social media x'inkella nistgħu nagħmlu programm sħiħ fuq huwa li hemm il-ħażen fih bħal ħajja fl-aħħar mill-aħħar, però naqblu li għata l-konnettività. U l-ħajja ġiet maġla ħafna iżjed ukoll bih. Eżattament. Eżatt. U naħseb ukoll apparti punti li ma sewdej, naħħiet ukoll għalkemm ovvjament kollha kemm aħna għandi iktar aċċess għall-informazzjoni kif għal fader illu anke informazzjoni xi ħaġa li saret innaħlor tad-dinja ħassir tafha mill-ewwel. Naħħet inna wkoll il-privatezza. Eżatt, li wieħed ikun jaf fuq xulxin. Plus li għandek ukoll informazzjoni li mhix korretta. Naturalment, u żgur, abbużi li jsiru, Bniedem irid ikun kapaċi jarbel li tisma' dinja fatti li mhijiex. Eżatt, ekku. Ma dik naħseb anke f'diskussjoni face to be sincere, tista' ssir, ġifieri jiena nista' ngħid xorta. Ekku, le veru. Ifhimni, fl-aħħar mill-aħħar aħna llum qegħdin hawn għall-inqas
x'nemmnu kollha kemm aħna biex nippruvaw nagħmlu xi ħaġa ta' ġid għalina nfusna wal ħaddieħor. Jiġifieri mhux bil-fors tintuża dana, jiena naħseb għandna ma naqgħux għal dik l-addiction, jiġifieri jekk inti qed nitkellem miegħek jiena naqbad il-mobile u nwarbu. Il-bira kombinazzjoni rajt tela li ma nafx ikux fuq TikTok. U kien hemm persuna li huwa professjonist u beda jispjega li meta jitkellem għalkemm bil-mobile mitfi, mela jiena qiegħed fidejja l-mobile. Sawa, u jiena tinkellmek u sejrek bil-mobile. L-attenzjoni fil-verità mhix fader Rodrik. ħadmu l-mobile li għandek fidejk. Għax inti għandek ġen biex tħares lejn il-mobile. Jekk daqli il-notifications, eżempju. Jien per eżempju nissuġġerixxi li anke jekk kunu mal-familja tiklu jew tkunu jinnaf mal-partner tagħkom whatever ma' minn qegħdin. Titfgħu airplay mode. Għax tentazzjoni li jitla il-dana. Tifhem? Issa anke per eżempju il-volontarjat naqas ħafna. Jiġifieri fader inti tista' tgħid ukoll forsi nibdew mit-tindif tal-Knisja, qed tifhem l-għajnuna tal-armar u daw l-affarijiet jekk qed tagħmlu ċertu laqat jiġu minn qabel preparament. Jien naħseb daw in-nies mhux qed jonsu qed jispiċċaw. U millux infatti anke mill-atta ta' katekiżmu jew dottrina rajt li fil-Mosta fil-Kastijak waħda minnhom kellha tingħalaq ġifieri minħabba nuqqas ta' katekisti. Ġifieri qed naħsbu għal dawn l-affarijiet li qabel kont issib pjuttost numru sabiħ tagħhom. Le, ovvjament il-volontarjat ekku fid-dinja maġa li qed ngħixu fiha sar sfida. Mill-banda l-oħra naħseb illi irridu wkoll nippurifikaw fis-sens x'nifhmu volontarjat. Kultant isu il-volontarjat irid ikun f'sens ta' jien qed nagħmilha jekk qed nagħmilha fil-sens tal-Knisja għall-ġid tal-Knisja għall-ġid biex inwassal anke l-messaġġ Ġesu finalment. Jiġifieri kultant anke il-volontarjat ikun purifikat ukoll f'das-sens. Però naħseb li mbagħad għandna aktar nies li min jiġi qed jiġi b'aktar libertà u qed jiġi b'aktar commitment ħanejtek. Jiġifieri imma huwa sfida. Jiġifieri llum f'kull aspett jiġifieri il-każini. Il-każini ħadu daqqa ħafna ikbar minna fejn jidħol anki mill-COVID għalaw. Aħna pereżempju bħala parroċċju bħala Knisja kellek ħafna gruppi u ħafna movimenti li wafqu wara l-COVID ma baqgħux jiltaqgħu iktar għaliex l ħaġa kibru n-nies f'sentej ta' COVID magħluqin ġewwa kien hemm differenzi anki fiżiċi, mentali, eċċetera, illi dik affettat ukoll. Jiġifieri naħseb però wkoll issa ikun ukoll iż-żmien li dak li nagħmlu anki jekk forsi nagħmluh binqas nies, però nagħmluh aħjar. Riveri tkun hemm xi dik il-qabż ta' kwalità. Riveri kultant jiena meta jiġri anke katekista irridu nkunu nafu xejn li hemm background il-persuna. Riveri ġana ovvjament ma tistax taqbad tiċċikkupa u protejdu li ħatgħallem klassi. Riveri l ħaġa għandek is-sejf ta' tfal, għandek kollox hu. Għandek il-materjal li jingħadda b'mod tajjeb b'mod korrett, mhux bil-kontra. Riveri għalhekk ġifieri naħseb illum ukoll anke niffukaw ħafna iktar fuq forsi veru inqas, però li jkunu formati. Ġifieri anke pereżempju jiena meta nieħu mill-leaders taż-żgħażagħ, ġifieri mhux dejjem tkun faċli ssib, le. Imma l-fatt li inti anke tinvolvi u dejjem tibqa' tbiddel anke fil-nies u naħseb hemm għandna nies li qed jistennew li xi ħadd jersaq lihom u jagħmilhom stedina biex jgħinu. Naħseb hemm element ta' mistija. Ukoll jien noħod anke pereżempju minn dan il-podcast meta navviċina li ġaħat, naf li għandu kwalitajiet tajbin ħafna. Jiġifieri jekk nintaqgħu u nitkellmu toħroġ diskussjoni verament saħħitha, x'in jiġi biex jidher fuq online jew qudiem kamera, jgħidlek le x'inha nisti. U it's a big pity. Għax realment m'għandekx għalfejn tisti, għax jekk inti kapaċi tkellimni qed tifhem, għandna bżonn dawk in-nies li jitkellmu, għandna bżonnhom mhux biex noqogħdu nikkritikaw għandna bżonnhom biex joħroġ il-pożittiv u qed tagħmel ġid li ħaddieħor. U naħseb ukoll il-volontarjat anki jagħti ħafna lilek. Jiġifieri jien ngħid anki jekk inti se tissija, imma dik is-sija tiegħek. U naħseb jiena nkunu onesti, nistgħu fil-verità. Jiġifieri fis-sens, jekk ikonna kultant nasru ftit anke mill-ħin tagħna, naħseb ikun hemm momenti fejn jiena l-ewwel wieħed insib li nnifsi naħli l-ħin. Jiġifieri mbagħad nibdejt imma dal-ħin stajtu żajtu aħjar, forsi stajtu żajtu għal issa nifhem li forsi mhux dejjem tkun faċli kemm ċirkostanzi, pereżempju jiena fejn jkun hemm ċirkostanzi ta' mart, ċirkostanzi ta' issues, fejn dak li tieħdu l-ewwel. Fil-persuna mbagħad titagħmel l-aslit tagħha. Però naħseb li
kultant nemmen li jkun hemm ċans li nagħtu ftit u forsi nkunu ftit iktar inqas ġeneruża ħanejtek. Li kont ħanejtina fader. Il-problema naraħħa. Il-ħin. Mhux minnu waħdu, minnu bil-familja. One. B'job wieħed mhux ma tistax tgħix. Tidbil fors 2-3 jobs. Għaw min, fimni, issa, dependi ovvjament li finanzjarju ta' dak li jkun. Mhux Għaw min affordja u Mhux mill hekk u fil-kas mill-le. tijak għet Jiena qed nitkellmu nitkellem storja tijak, eżatt. Fiż-żarbun tiegħi, tajjeb. Dari, ma kienux hekk, dari kienu jaħdem ir-raġel, il-mara d-dar kellha ċans tmur il-knisja, tmur tejn anka forsi xi ġara jew affarijiet hekk. Proset, dak fattur vera influenti fuq il-ħajja. Illum ġejna li l-om għasanda ċans ma tfal. Għasanda, u l-missier mandux ċans ma tfal, laqqas. U f'dak il-kas, l-ewwel priorità tkun il-familja. Mhix hekk, hekk. Ġifieri nifhem li dak iċ-ċirkostanza l-volontarjat ma jkunx daqshekk possibbli, però fl-istess ħin nemmen li jkun hemm momenti fejn anke tkun one-off experience, imma li nistgħu ngħaddu wkoll l-esperjenza tal-volontarjat, tal-ġenerosità ġifieri ma' ħaddieħor. Ġifieri nifhem li l-commitment sar diffiċli u l-ħin sar diffiċli kif qed ngħidu, imma kultant nemmen li jkun hemm persuni jistgħu jagħtu u forsi jkunu li joqogħdu lura, mhux biss mistħija ta' kultant tkun daqsxejn xeħħa ma' nfusna wkoll. U anke fil-element ta' passatempi noħos li ħafna ġifieri ċaqs intom forsi niftakar fis-sens jiena wkoll kelli passatempi meta kont żgħir. Kont nħobb nikrea modelli u nħossem f'exhibitions dawn l-affarijiet. Tajli kieku rrid insipi, imma nispiċċa ma noqgħodx bil-lejn u serek. ċaqs ma nafx kif kienet l-esperjenza tiegħek. Kif semmew ġifieri ċirkustanzi wkoll sfortunatament inbidlu ħafna wkoll ġifieri qed tifhem u tituħu kull każ għalih. Illum, kif semmit Roxy, per eżempju, ħan nitkellmu fuq il-fatt li qabel okej, qed imorru lura ir-raġel biss kien jaħdem il-mar kienet. Ovvjament dak kien ir-rol tagħha, il-mara tad-dar, tindokra l-itfal, tara il-bżonnijiet tal-familja ta' żewġa u ta' tfal. Sorry ħanaqbes fin-nofs, illum ġejna qasnejn u l-ġenituri ma nistgħu. Illum. Il-ġenituri tagħna. Niftakar l-om li tmurtejn għal-omma, illum qiegħed it-tejn li mhix illum. Eżatt, illum eżattament, illum m'għadux kapriċċ ukoll. Illi il-fatt li l-mara taħdem illum m'għadux kapriċċ. Illum bil-fors iridu jaħdmu it-tnejn. L-ħaġa minn il-maġġor parti għandhom loans. Il-loans kulħadd jaf illum inti ankrat mumizzar, inti ankrat magħhom. ħajtek kollha prattikament ġieri il-piżijiet wieħed irid jgħix forsi daqsxejn kapriċċ. Trid tagħmlu wkoll. Mhux kapriċċ. Bżonn tal-lum. ġoddar. Eżattament. Bżonnijiet biex tgħix. M'inhiex insemmi safar, m'inhiex insemmi xalar. Bżonnijiet. Sarat jinqalaw jekk hemm sempliċement għandek karozza illi llum forsi tgħidilha kapriċċ, le m'għadix kapriċċ illum il-ġurnata. Jekk insemmu safar Charles, forse l-lum nisifru iktar, nkunu għaliex għanna l-opportunitajiet. Jek fetħet, ma nsammux it-tfiet, linja tal-arju, iktar linji tal-ajru, allura iktar kompetizjoni. Naturalment. Prezzu ma orħos. Naturalment. Jek qabel konna nsifru darba f'sena, jew darba jew darba kull sentej, kull sensin. Jina, ma jfinni, meta kon zaħir, sinċerament, għaw minn kellu xorti li zifer. Aħna fil-safra ta' għana kienet tkun għawdex, un niftakar għazbis kien jaddilek għaxlada sejra għawdex, najt il-verità. Pero illum fil-fatta minn qabel ma kienx sempliċement safar, qabel wanka prattikament jiena niftakar meta l-ewwel darba li xtrajt mobile. Ħassejt niruħek daqstant importanti. Għax kienet xi ħaġa jew anke qed ngħidu li l-fatt li jkollok air condition. Illa qabel pratikament illi kienu ħanejdu l-omek il-senjuri. Il-senjuri kien lussu. Qed tifhem ġifieri. Jien naħseb ukoll taf x'inhi wkoll tkun kwistjoni ta' għażliet. Pereżempju jiena mmur nqarben persuna. Illi dan it-tfal tiegħu infatti dejjem jridu li fader ejda din. It-tfal tiegħu dat jaħdem samandu kumpanija tiegħu u jgħid li jiena wara ċertu ħin ma naċċettax xogħol biex jieħoseb minn missieru. Issa tgħidli x'jiena da ma rridx nitfgħu f'home. Issa naf li mhux forsi mhux kulħadd jista' jagħmilha, però hawn min qed jagħmel dan l-għażliet. U naħseb jiena hija għażla li ma tistax ma tgħidx hija pożittiva, hija għażla sabiħ ħafna. Issa nifhem ma tistax tkun għal kull każ, però naħseb illi
kultant nasib anke bħala soċjetà qed ngħaddu wisq l-idea ta' ngħaddu daqsxejn the easy way out. Infatti jiena dika għamilta. Jiena l-mara ħadna dik id-deċiżjoni li ngħidu isma' il-mara tiegħi ħataħdem paga inqas, ħinik inqas minħabba għandi ġisti tfal u il-ħin tagħhom. Inti minn eta żgħira minn 0 jekk mhux ser żball sa 9 snin, hemmhekk fejn jitilgħu il-valuri, il-prinċipi, l-kwalitajiet tagħhom. Mela jekk ma nifokax issa, meta ħangawdihom, meta jikbru u jiena ma jkollix is-saħħa neċessarja biex nagħmilha. Jiġifieri fil-verità noqogħdu neqsin minn ċertu affarijiet, għamilna dik l-għażla, nafu li ħajkun. Jiġifieri jekk kont insever darbtejn f'sena, issa forsi insever darba. Jekk kont nagħmel ċertu kapriċċi, ngħid isma' ħanixtri minn blok prodott, ħanixtri prodott B għax huwa erħas. Hemm metodi biex ma din hija għażla ġeġa qed issir. Jiġifieri hemm għażliet li jistgħu jsiru minn b'mod konkret ħafna illi fihom qed ngħidu isma' jiena il-ħajja fil-każ inti trobbija għalija hija essenzjali. Jiġifieri anke milli naqla iktar flus.